Il-grupp tal-Partit Popolari Ewropew iddeċieda li jivvota kontra nomina ta' Leo Brincat tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Dan il-grupp li huwa parti minnu l-Partit Nazzjonalista huwa l-ikbar grupp fil-Parlament Ewropew u għalhekk jagħmel iktar diffiċli l-vot li Brincat irid jaffaċċja tlieta. Dak ta' tlieta fil-plenarja ta' Strasburgu huwa t-tieni minn 3 testijiet tal-Brincat. Bl-ewwel wieħed ikun quddiem il-Kumitat tal-Budget li għadda b'suċċess u t-tielet wieħed ikun dak quddiem il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea li fil-verità huwa l-iktar wieħed li jorbot. Kien one.com.mt l-ewwel li żvela deċiżjoni uffiċjali tal-Partit Popolari Ewropew. Deċiżjoni ttieħdet f'laqgħa li għaliha kien hemm il-membri tal-Parlament Ewropew Maltin f'isem il-Partit Nazzjonalista. Tarif żvelat minn one.com.mt jgħid li għalkemm il-membri nazzjonalisti kienu fil-laqgħa m'għamlux pressjoni biex jikkonvinċu lil sħabhom jivvotaw favur il-kandidat Malti. Il-vot ta' tlieta mhux se jkun wieħed faċli għal Brincat, anke jekk il-grupp tas-Soċjalisti li huwa t-tieni l-ikbar iddeċieda li jagħti direzzjoni li għandu jkun hemm vot favur Brincat. Il-grupp tal-ħodor iddeċieda li jagħti vot ħieles. One News huwa informat li l-laqgħa tal-grupp tal-ħodor kienet waħda imqanqla anke għaliex elementi fil-grupp tal-ħodor iridu jipprotestaw għal fatt li kien hemm nuqqas ta' nominati nisa għal din il-kariga fil-Qorti tal-Awdituri. Bin-nomina Maltija tispiċċa l-vittma tagħhom.